Il-Segretario Parlamentari Klajt Puli għall-proposti tal-Partit Laburista ma u miex maħsubin mill-Partit Laburista ma jitlux f-sinerġija il proposti Laburisti u mat-komplija ta' dak li beda l-Partit Nazjonalista fostom li jitkompla il-campus flemkast izom il-ftim li sar mal-Knisja u anke li se jkompli li l-istipendi. Klajt Puli għalli l-proposti fil-qasam tal-edukazzjoni tal-partit nazjonalista u ma parti minn pjan sħiħ biex inċentiva l-innovazzjoni u r-riċerka biex il-pajis sikun mibni fuq l-erf. Dwar il-fondi tal-Unjoni Ewropea għalli Malta setiħu aktar fondi mill-li setati seba sebasni li ġajjien. Spiega u koll l-investitur għadu interessat fil-proġett tal-White Rocks. l għvern għadu mux sodisfat bil-kondizjonijiet.